Ma ridux li San Vincenz ikun ħabs u restrizzjonijiet se neħuhom meta jitlestew ir-rapporti. Hekk sostna l-Ministru għall-Anzjanità Attiva Joe Etienne Bela għal mistoqsijiet ta' Net News dwar is-sitwazzjoni preżenti f'din ir-residenza. San Vincenz mhuwiex ħabs, aħna ma rridux ikun ħabs. Il-Ministru Abela qal li restrizzjonijiet se jitneħħew hekk kif ikun hemm aktar dejta. Restrizzjonijiet qegħdin hemmhekk għas-safety ta' kulħadd. Imma qatt m'għadna li ħajkunu dawn ir-restrizzjonijiet permanenti huma restrizzjonijiet temporani ħajkolna id-dejta fidejna, aħna nipprovaw nimxu b'mod xjentifiku. Ikollna d-dejta fidejna u naġixxu fuq id-dejta. L-amministrazzjoni ta' Residenza San Vincenz de Paul daħlet restrizzjonijiet fil-moviment ta' residenti wara li fit-28 ta' Ġunju Carmenu Fino kien ħarab mill-binja. Ir-raġel għadu ma nstabx sal-lum u dwar il-każ tal-ħruġ tiegħu mir-residenza infetħu żewġ inkjesti. Il-Ministru sostna li restrizzjonijiet fil-moviment tal-anzjani huma temporani, madankollu ma tax data eżatt ta' meta se jitneħħew. Ir-restrizzjonijiet huma restrizzjonijiet temporani sakemm inkunu nafu kif qed ngħid x'qed jiġri. Wara li binta Fino l-ħaddiema ta' San Vincenz irċevew mimo b'istruzzjonijiet ġodda li jillimitaw il-moviment ta' residenti fis-swali miftuħa u li ma jħallux l-anzjani joħorġu barra mill-kmamar tagħhom jekk mhux ma' carer. U sa issa l-biċċa kbira ta' dawn ir-restrizzjonijiet għadhom fis-seħħ.